Roberta Metsola komplet tirċievi l-awguri għal kariga ġdida tagħha fil-Parlament Ewropew, dik tal-ewwel Viċi President, hekk kif fl-ewwel okkażjoni li kellu l-Parlament Malti meta nħattret fit-tieni l-ogħla kariga tal-Parlament Ewropew, iż-żewġ naħat tal-Kamra awguraw lill-MP tal-Partit Nazzjonalista. Kienet l-Oppożizzjoni li l-ewwel awgurat lil Metsola fil-bidu tas-seduta parlamentari tat-tnejn meta l-wib tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar saħaq li kien xieraq li l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż tawgura lil Maltija għal kariga tagħha fl-Ewropa. Din hija l-ewwel okkażjoni, Honorable Speaker, wara nhar il-ħamis li għadda fil-Parlament Ewropew Maltija bħali u bħalek ingħatat il-fiduċja assoluta b'mod unanimu fil-Parlament Ewropew. Il-Gvern segwa dawn l-awguri meta l-wib tal-Partit Laburista Glenn Benningfield saħaq li jaqbel ma' Robert Kutajjar u wassal l-awguri tiegħu. Dan qabel ma' awgura l-Metsola anke l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia. Grazzi, Sur President, ninaqat mal-kollega tiegħi fil-ħsieb li esprima nittama li din il-kariga prestiġjuża il-kollega tagħna Roberta Metsola tuża favur Malta. Grazzi. Si, jiena naqat mal-Onorevoli Robert Kutajjar u l-Onorevoli Glenn Benningfield, jiena kien l-okkażjoni b'din l-ewwel seduta wara l-ħatra ta' l-Onorevoli Metsola, niferħula minn hawnhekk, kariga prestiġjuża u verament nawgurala kull suċċess fil-kariga bħala Viċi President tal-Assembleja Parlamentari tal-Unjoni Ewropea. Intant dawn l-iżviluppi waslu ftit sigħat biss wara li Prim Ministru Robert Abela meta mistoqsi minn Net News għal darb'oħra għażel li attakka lil Roberta Metsola b'mod partiġan minflok jawgurala għal kariga ta' Viċi President tal-Parlament Ewropew. F'kummenti lil Net News Roberta Metsola qalet li Robert Abela għadu jara l-pajjiż bil-lenti ta' aħmar jew blu. Minnaħa l-oħra ringrazzjat lill membri tal-Kabinett ta' Robert Abela u ħafna membri tal-Partit Laburista li jagħmlu kuntatt magħha u li fehmu xi jfisser dan għal pajjiż u għal kull tifel u tifla li qed iħares lejn involviment fil-politika.